Hekk kif ninsabu ftit jiem biss il-bogħod mill-bidu tat-Tazza tad-Dinja, wieħed jista' jinnota kif ħafna iħejju ruhom għal dan l-avveniment dinji. Avveniment ta' kull 4 snin li jiġbor miljuni kbar ta' nies minn madwar id-dinja sabiex isegwu spettaklu ta' futbol li jintlab mill-pajjiżi li kwalifikaw għal din il-kompetizzjoni. Iżda kif id-dinja tieqaf biex issegwi l-logħob tat-Tazza tad-Dinja, id-deputati Maltin jidher li se jkollhom xi ftit ta' diffikultà biex isegwu l-logħob hekk kif uħud minnhom jaħbtu fl-istess ħinijiet tas-seduti parlamentari. One News mar quddiem il-binja tal-Parlament u staqsa lil uħud mid-deputati ma' min se jżommu. Bla dubju mal-Franċiżi. Bħala tim favoritu dak Ingliż imma jekk issaqsini jekk biex nirbħu World Cup nara il-possibilità remota. Padanċina dilettant tal-futbol ma jkun inżomm għat-tim Ġermaniż. Ma narax il-lob kollha, ċermet nara l-final biss. Viva l-Iżlanda. Ma' Ġermanja jena, dejjem, konsistenti ħafna. Jimma l-Ingliż inżomm, ġifieri dejjem għandna t-tama, inna ħafna u ħafna snin mis-66 ma naħduha, però xorta jibqa' t-tama volja naf li hija remota. Ma l-Ingliżi, ma l-Ingliżi. Jiena it-tim favoriti huwa Southampton. Naf li ma tantxaw iżommu Southampton. Soltu nżomma l-Ingliżi għax hemm ikollna xi plejer, ma darba m'għandniex. U bit-Taljani barra mill-kompetizzjoni staqsejna lill-Prim Ministru Joseph Muscat jekk hux se jsegwi l-logħob. Se tkun tissegwi Tazza tad-Dinja din is-sena? Iva, mhux. Forsi ma se tkun tiżomm. Naħseb sissa qed indeċiż bejn l-Eġittu u s-Senegal, ma naħseb mas-Senegal ħammu. Staqsejna wkoll il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija. Nispera li ħallu l-ħin biex nara. U ma' min se tkun tiżomm? Nżomm mal-Ingliżi. Ma dan kollu ħafna minnhom kellhom jaħsbuha darbtejn u saħansitra għadu attenti xi jgħidu kif it-tim favorit tagħhom it-Taljani baqgħu l-art. Ma tantx insomma nsegwu sul Taljani, ovvjament id-darba daqsxejn diżappuntati, però insomma jkun intimi toħra ħin nsegwu, m'għandix dubju. Taljani ma daħlux hekk, ġifieri naraw biss mhux ħanissapportjaw. Nixtieq li insomma li kieku hemm l-Italja, insomma l-Italja. Sfortunatament m'hemmx it-teams li nħobb insegwi jien is-soltu. Bħall-Italja u Ma tantx qed insegwiha bħerqa għaliex m'hemmx Italjani. Aħjar ngħidu ma nsegwihiex għax ma' Taljani. It-Tazza tad-Dinja din is-sena se tkun qed tintlab ġewwa Russja biċ-ċerimonja uffiċjali tal-ftuħ tibda il-ħamis wara nofsinhar. Represent your country, raise your flag, show your true colors.